Huma ħafna dawk li huma mexjin fi strada stretta jippruvaw jimmaġinaw kif kienet il-ħajja fi żmien meta din it-triq kienet tixel il-Belt Valletta. Flimkien mal-awtur George Cheney, sibt filgħodu morna lura fi żmien fejn mir-riċerka tat-tieni ktieb tiegħu sema r-rakkonti ta' dawk li xi darba kienu protagonisti ta' din it-triq dejqa. Mitlufin fir-rakkont dlok iltqajna ma' wieħed minn dawn il-protagonisti jittanta x-xemx għaddejja. Fl-età ta' 80 sena għadu jgħix fi strada stretta, it-triq li fija trabba u ħadem. Iżda Giusy Sultana, magħruf aħjar bħala Giusy tal-Kajro, għal Bartomeu li fi żmien kien jinsab fl-istess triq, ma kellux xogħol komuni. Ta' 17-il sena Giusy kien jaħdem mal-Baħrin, il-Furjana, liebes ta' mara. Kont nagħmel ix-show, żum. Nistfen inkanta s-sallaħem marru kol. Kont tajjeb ħafna għal dawk l-affarijiet. Number 1 kon. Kburi bit-talent li kellu irrakkontalna dwar il-kostum li kien jilbes. Il-bissa bieħ kont inħobb, nis-xellest kont qabel kien hawn stissi ta'. Bil-makeup kollox? Mella. Parrokki. Giusy jiftaħar li kien tajjeb ħafna f'xogħlu. Fi żmien fejn kienu jitħallsu skont kemm ibiegħu xorb, jistqar magħna li kien jagħmel kemm xa flus mhux ħażin. Jiena n-nies kienu jippreparawni ħafna li kont li żgħar ukoll. Kont tajjeb għad-drinks jien. U xi ftit tal-pika ma kienx tonqos. Bħali gejs kienu jgħiru għalija jien. Għax wieħed minnhom kont ħanaqbad tintih. Kien qal jiena nsarraf 500 drink, jiġu 50 pounds, sewa 50. U kien jagħmel 12, kien jgħid li qed nisraqlu il-landi. Staqsejnieh kif kienet tkun l-atmosfera fl-eqqel tal-attività fi strada stretta. Skont tara nisa Baħrinu, soldati, Skoċċiżi. U bħala raġel li ra li triq tinbidel quddiem għajnejh, staqsejnieh jekk jaħsibx li strada stretta terġax tiġi kif kienet. Ma naħsibx. Forsi wara mowti. War li ġedidnilu l-memorja ħallejnieh ikompli bil-faċendi fid-dar fejn snin ilu u sħabu n-nisa tant zifnu u paxxew lil minrom.